Il-buon sens għandu joħroġ rebbieħ. Sosna dan l-eks kandidat laburista għal Parlament Ewropew Ivan Grishti f'artiklu fil-ġurnal The Malta Independent fejn saħaq illi l-protesta tal-ħadd ma kienieċ motivata politikament, iżda wriet dak illi veru għandu għal qalbu l-poplu Malti u Awċi, il-ħajja. Grishti stqarr li sa minn xkunitu kien sostenitur tal-Partit Laburista iżda issa ma setax jibqa' fil-muta u ma jagħtix il-kontribut tiegħu f'dan id-debattitu nazzjonali. U saħaq illi mhux għażla li ma jgħid xejn speċjalment meta fl-2020 ħareġ huwa stess għal Robert Abela meta kien ikkandida ruħu bħala suċċessur ta' Joseph Muscat. Grishti sostna li huwa minnu illi legalment hemm bżonn li jsir xi ħaġa sabiex jiġu protetti l-ommijiet u t-tobba. Iżda mhux qed jifhem l-urġenza li ġiet ispirata mill-każ ta' Andrea Prudente. U staqsa jekk din l-urġenza u xi mnebħa mill-fatt li fix-xhur li ġejjin tibda t-tiġrija lejn l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Għalhekk huwa staqsa għalfejn il-Gvern ma jixtieqx iniedi kampanja informattiva dwar is-suġġett sabiex eventwalment iċ-ċittadin Malti joħroġ jivvota jekk hux favur jew kontra bħalma Gvern Nazzjonalista kien għamel brabta mad-divorzju. L-eks kandidat laburista fakkar li l-Gvern tal-Labor m'għandu l-ebda mandat sabiex jimplementa dak li qed jipproponi bħalissa u minkejja li għandu maġġoranza sabiex jigverna ma jfissirx illi jista' jilleġiżla li jrid u li jaqbillu. Finalment, huwa temm jgħid illi jittama illi l-buon sens fl-aħħar se joħroġ rebbieħ sakemm jittieħed il-vot finali fil-Parlament.